Il-pulizija mill-ewwel bdiet taħdem fuq it-teżi li kienu ċċaqilqu x'inġenji li kienu fis-sit fejn kienet tilfet ħajjita Miriam Pace fit-2 ta' Marzu illi għadda. Dan ħareġ mix-xhieda tas-Supretendent Robert Vella meta komplet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' żewġ periti akkużati wkoll bil-qtil involontarju ta' Miriam Pace, Roderick Camilleri ta' 37 sena mir-Rabat u Anthony Mangion ta' 73 sena mill-Gżira. Dan wara li fid-9 ta' Frar 2 mill-4 akkużati mixlija bil-qtil involontarju ta' Miriam Pace iddeċidew illi l-każ tagħhom imur ġuri u għalhekk issa l-każ tagħhom mhux ser ikun qed jiġi ġudikat mill-Qorti tal-Maġistrati. Ludwig Dimek ta' 38 sena minn Ħażebbuċ illi kien il-kuntrattur u Nicholas Spiteri ta' 43 sena mill-imqabba illi kienet jaħdem fis-sit illi fih seħħ l-inċident informaw lill-qorti illi kienu qed iresqu oġġezzjoni skont il-liġi biex issa il-każ tagħhom jiġi deċiż minn ġurija fil-qorti kriminali. Fuqat ta' mistoqsijiet illi saru mill-avukat Arthur Azzopardi illi qed jidher l-akkużati u l-avukat Joe Giglio illi flimkien mal-avukat David Bonello qed jidher l-familjari tal-vittma, is-Supretendent Vella qal illi hu kien f'kuntatt kontinwu mal-periti mqabbda mill-qorti fuq dan il-każ fejn kienet inġibdet l-attenzjoni illi kienu mċaqilqa l-inġenji. Kienu wkoll ġew preżentati ritratti importanti dwar dan illi kienu proprjetà tal-ġurnali In-Nazzjon u Times. Ix-xhud qal ukoll li huwa jaf li l-kuntrattur Ludwig Dimek kellu diversi inċidenti u semma f'każijiet li seħħu f'Ottubru tal-2002, Ġunju tal-2011, Mejju 2013, Ġunju 2019 u Diċembru 2019. L-avukat Arthur Azzopardi staqsa dwar l-imħażen li hemm faċċata tas-sit biex xut jgħid li l-pulizija ġabru filmati minn kameras tas-sigurtà li kien hemm mal-imħażen. Qal li dawn inġabru qabel ma nstab il-kadavru ta' Miriam Pace, il-mara li tilfet ħajjita fl-età ta' 54 sena waqt li kienet fiskiet ta' dara stess. Din il-kumpilazzjoni qed tinstema' quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud bil-prosekuzzjoni titmexxa mis-Supretendent Robert Vella u l-Ispettur Matthew Gallia, l-Avukat Arthur Azzopardi u Alfred Abela qed jidhru għall-periti.